Inti għamiltum kollha dawn u x'hekk kemm ilek tipparteċipa? Mill-bidunet, nipparteċipa dawn 7 edizzjoni, però din is-sitt darba li ħadna sem, għax l-ewwel darba ma kun hemmx Stati Maġi. U kif kien il-vjaġġ tagħkom s'issa? Ħadna pjaċir, tajna pjaċir ukoll għaliex kun jistennew qatt ma raw xi ħaġa daqshekk anke l-kostum li għandha fil-fatt li għalluna kemm hu kostum rich u esperjenza sbieħ. Intom tlaqtu mill-airport, meta taraw in-nisa ħarsu lejkom, tipo jgħidu wara daw x'inhuma lebsin, x'għeddilek minn moħħok x'tajdu? X'tewel darba forsi ħasbu, aħna naħsbu li jaħsbu ħażin, però bat meta jaraw ir-ritokki u kollox, dak li jkun jindumna mbagħad spiċċaw isma' l-importanti du ritratt skont il-lingwaġġ li jkun skont in-nazzjoni tagħhom. U issa minn hawn fejn? Issa minn hawn għal Mater Dei. Ħanżuru l-minalija l-tfal tal-ewwel tal-Puttinu minalija. Ma nafx għandi xi sezzjoni oħra tal-adulti, ma naf, m'għandix idea. Mbagħad wara? Wara bad inkomplu l-vjaġġ biex il-ħadd naslu il-bambini rrid jippermetti t-temp fil-Betlehem Ansile, fil-postana.